L-imsieħba tagħna fl-Ewropa tilfu il-fiduċja fina. Dawn saru jgħidulna li qabel kienu jafdawna imma llum m'għadhomx. Kliem id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Fearn waqt attività organizzata mill-Kamra tal-Kummerċ fejn iż-żewġ kandidati għat tmexxija tal-Partit Laburista ġew mistiedna għal sessjoni ta' mistoqsijiet dwar in-negozju. Illum kemm f'Malta u kemm barra minn Malta żmien l-spin spiċċa. Jiġifieri llum aħna ejja nkunu onesti, tlifna it-trust ma' ħafna mill-partners tagħna fl-Ewropa. Jiġifieri jiena kellhom immur l-Ewropa u ngħidulhom tinkwetawx, issa ħanagħmlu hekk, issa ħanagħmlu hekk. Daw jgħidu li aħna xbajna nismgħu daw m'għandniex nafdawkom lilkom. Sorry. Iżda minkejja li Chris Fearn aċċetta l-istedina u kien preżenti għal din l-attività, il-kandidat li ieħor tmexxija tal-Labor Robert Abela għażel li fl-aħħar sigħat jafżal il-Kamra li mhux se jkun qed jattendi għax kellu impenji oħra. Abela jingħata wkoll opportunità li wieġeb l-istess mistoqsijiet li wieġeb Fearn fuq video, madankollu l-Kamra ma waslula l-ebda videos bitweġibiet. Intant mistoqsi dwar il-problemi fil-provvista tal-elettriku, Fearn irrepeta kliem il-Ministru tal-Enerġija Joe Mizzi meta qal li dawn huma affarijiet li jiġru u li fadal 3 xhur qabel mal-provvista terġa' lura għan-normal. Qal ukoll li wasal iż-żmien li nibdew nieħdu bis-serjetà l-enerġija alternattiva wara li l-Gvern ilu snin jitkellem biss u ma jagħmel xejn. Fearn ġie mistoqsi jekk ibiddel xi riforma tal-kiri u jneħħix ir-reġistrazzjoni tal-kuntratti, iżda huwa wieġeb li se jibqa' jeżiġi r-reġistrazzjoni ta' dawn il-kontratti. Dwar il-fatt li pajjiżna jinsab 30 sena lura f'dak li hu trasport pubbliku u mistoqsi xi proposti għandu għal proġetti ġodda ta' trasport sabiex jonqos l-użu tal-karozzi privati, id-deputat mexxej Laburista qal b'nofs twissima li b'tal-linja jaqbillek. Kif jgħidu bil-Malti b'tal-linja mbagħad jaqbillek. Pressat imbagħad dwar it-tibdil fl-awtorità tal-ippjanar u s-sitwazzjoni tal-iżvilupp f'pajjiżna, Fearn ikkummenta illi l-Cowboys idejquh u li kien hemm nuqqasijiet fir-regolamentazzjoni u d-dixxilpina fis-settur tal-iżvilupp.